Tul il-ġurnata tal-ħadd kienet miftuħa għal pubbliku l-kappella li għandha l-fuq minn 500 sena, il-Kappella Santa Marija f'Bir Miftuħ il-Gudja. Il-kappella li tmur lura s-seklu 15 għandha affreski partikolari li jirriflettu l-istil medjevali ta' żmien li kienet tintuża il-kappella. Fost l-affreski hemm waħda li tagħti interpretazzjoni partikolari tal-aħħar ġudizzju. Matul il-ġurnata l-Għaqda San Michele għamlu interpretazzjoni tagħhom ta' żmien il-Medjuevu permezz ta' elementi folkloristiċi bħal il-bis u ikel storiku u saħansitra anke lob tal-karti li kien jintlab f'dan iż-żmien. Net News tkellem ma' Gabriel Farrugia, membru tal-Għaqda San Michele, li spjega l-kuntest storiku tal-interpretazzjoni tagħhom u r-rabta tagħha mal-Kappella Santa Marija. Illum qegħdin ninterpretaw is-sena 1593. Għala għax qegħdin nippruvaw nagħtu interpretazzjoni tal-pesta ta' dik is-sena. Pesta li ħakmet il-Gżejjer Maltin għatlet madwar 3000 ruħ. Aħna ninterpretaw karattri differenti f'dan il-perjodu li għażilna, karatteristiċi tal-raħal tipiku Malti tas-seklu 16. Għandna l-kappillan, għandna kavallier li kienu kun residenti hawnhekk ġewwa kull raħal li kien jagħti addestrament lid-dejma tar-raħal, kif ukoll karattri varji, merkanti, il-kuntistabli tar-raħal, bdiewa, eċetera. Oriġinarjament il-kappella kienet aktar imdaqsa sabiex taġevola lin-nies taż-żewġ lokalitajiet ta' Ħalluqa u l-Gudja. Lejn tmiem is-seklu 16 il-kappella ċeknet minħabba li ma bdiex tinżamm b'mod tajjeb. Fil-waqt li fis-seklu 17 ma baqgħetx tintuża wara li nbniet il-Knisja Parrokjali tal-Gudja u l-lokalità ta' Ħalluqa kellha l-Knisja tagħha. Kienet il-Knisja Parrokjali tal-Gudja kienet ħafna ikbar milli qegħdin taraw llum u sa dak iż-żmien sal-1593 din il-kappella ġiet ridotta, din il-Knisja ġiet ridotta għal forma u għad-disinn li qegħdin tarawha llum. Din hija Knisja tal-1430. Kienet il-parroċċa sewta Ħalluqa sewta l-Gudja, allura kienet responsabbli għal komunità kbira. Tul il-ġurnata kienu bosta dawk li żaru l-kappella li tixref ħafna dawl fuq l-istorja Maltija fi żmien il-Medjuevu.